rizzi, tkun qed tgħum u tirfes ir-rizzi u jitlu lek mhux waħda ta'. Nipprova qabbela tiftakar darba kellna programm konna qablu loġieħ. U kaktus. Kaktus. Imma naħseb waħda li tajba. Ma jtajthomkom tnejn. Ir-rizzi, għax darba. Kaktus naħdi fiex dirfis. Darba għal min jaf. U ġieli rifisa, nfist waħda u. U ġieli, ma nafx ġieli. Ma tkun ta' toħroġa b'xejn. Allora jkollok tagħmel intervent. Ħafna darbi jkollok xi ħadd fil-familja li jkun gazzus. Illi jrid jidħol. Mhux għax gazzus, għax noqgos narah weġġa. Irid jidħol mal-ġemp tagħha biex imbagħad imur minn taħta u jolli. Laħan ngħidilkom il-proċedura kollha, labra. Lighter. Anka Sergi Kirspirit. Emma le, kien fej il-baħar għasgħollu kien Sergi Kirspirit, ta' lighter ekka. U sakem tġik sewda. U mbagħad tibda l-ovel. Dikku l-ħatta d-dam. Ta' minnu ġiġ ta' id-ekka, ta' minnu dik it-toqba. U mbagħad ta'. Sar, qed tittellef in-nies. Mbagħad għax di l-moqżiżità. Tittaħtafa. Dis-sinna. U x'bis. Żomna qara. Sekki kollok. Tuni ċans. Forsi ġrajt li kmeta kellek 13. Mela b'dik iż-żaq tista' tintaw u tiġbidha bħal. Ta' xi ħaddieħor.